Il-Gvern Malti qed jistenna d-data li fija se titħabbar is-sentenza tal-Qorti Ewropea dwar l-insib. Dan wara li l-Gvern ippreżenta l-argumentazzjoni tiegħu għaliex it-tradizzjoni tal-insib għandha titkompli f'pajjiżna. In-nassaba Maltin ukoll qed jistennew b'ħerqa l-eżitu ta' din is-sentenza li ser tiddetermina l-futur tad-delizzju tagħhom. Delizzju li tul dawn l-aħħar snin iktar serva taqtih il-qalb u dwejjaq. Dan hekk kif gvern preċedenti kien għalaq l-insib għal 7 snin sħaħ u kien biss gvern Laburista li fl-2013 reġa' fetaħ l-istaġun tal-insib. Matul is-7 snin li dan magħluq l-istaġun tal-insib, diversi nassaba għaddew minn martirju sħiħ. Tant li kien hemm uħud li sfortunatament waqgħu f'depressjoni. Dan minħabba l-fatt li dak li kienu ilhom jagħmluh sa minn meta kienu tfal waqaf ħesrem. Fost dawn hemm Paul Kutajar nassab sa mill-età ta' 10 snin. Prexinu, għax taf li jew tiegħek tiġi hawnhekk toqgħod tagħmel kafett pejjeb is-sigaretti u toqgħod tara lil safar. Duku. Oħrajn minkejja li m'għaddewx mill-istess sitwazzjoni xorta waħda ħassew in-nuqqas tad-delizzju tagħhom fosthom Kevin Farrugia. Jisek bniedem mejjet ħassejtni. Għandek la safar talifhom u tistax tonsob bihom. Ekku tħoss fil-għodu taqbad jibda jisbaħ it-tembi jizbih Gregar biex xita u hekk taqbad tikbidejt jina. Jisek għandek karozza Ferrari ġo garax ma tistax toħroġha. Lil Kevin Farrugia nistaqsuh għaliex dan id-delizzju jibqa' daqshekk popolari f'pajjiżna minkejja li ma jiġux safar daqs f'pajjiżi oħra. L-iktar roġġet li nħobbu u la safar l-iktar ħaġa l-iktar importanti hu. Għax meta ma konniex nozbu konna nħossuha ħafna u starġajna bdejna nozbu naqru. U la safar nħobbuhom, meta naqbduhom nieħdu ħsiebhom biex nibżgħu għalihom minn sena l-oħra. Il-ħajja u ta' nassabu. Fil-għodu kif naqbad nar ma nisma' la safar jgħidu qalbi tijaf. Għax tant jien dilettant li ngħid illum ħejġi xi ħaġa ħajgħaddi. Ma jgħaddi xejn l-għada tipprova ma la tkun dilettant. In-nassaba jirrikonoxxu l-fatt li gvern Laburista sewa ta' tama ġdida d-delizzju tagħhom. Dan minkejja li jinsabu b'qalbhom imtertqa biex fi ftit tal-ġimgħat oħra tkun il-Qorti Ewropea li taqta' l-kundanna. Sepp l-unika gvern li jgħinna fuq dawn l-affarijiet fuq kaċċa u insib. Issa naraw u nistennew milli jgħidulna. Ma qalbi xorta mhux maqtuwa mill-gvern. Nassaba jien bdejt mitu konzert ta' 10 snin bqajt sal-lum alla volja qabditni depression għax li tbid depression meta qata l-insib u għadni bija imma tibqa'